b'mod konsistenti għal xahar wara ieħor il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' quddiem il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija bil-kbir. Il-kap tal-Oppożizzjoni Delija huwa fdat biss minn 20.4% tal-Maltin, li jfisser li lanqas il-maġġoranza tan-nazzjonalisti ma jiddikjaraw fiduċja fih. Meta fl-aħħar xhur kien hemm titjib żgħir ħafna minn Delija, il-Partit Nazzjonalista kien ħareġ ikanta vittorja għax qal li jinsab fit-triq it-tajba. Iżda dan il-ftit reġa' ntilef kollu. Il-Prim Ministru huwa fdat iktar fir-reġjuni kollha u fost l-etajiet kollha. F'Għawdex il-Prim Ministru Muscat qed jikseb appoġġ daqskemm qed jikseb fin-nofsinhar ta' Malta b'Adrian Delija inaqqas kullimkien. Fil-fatt, fl-analiżi tagħha dwar Delija, il-Malta Today tgħid li jinsab back to square one. Il-Partit Laburista wkoll jinsab f'pożizzjoni b'saħħitha ħafna, tant li għandu vantaġġ ta' 18% fuq il-Partit Nazzjonalista. Jirriżulta li l-Partit Laburista għadu jattira voti ġodda minn fost dawk li fl-2017 ivvutaw lil Partit Nazzjonalista jew saħansitra ma vvutawx. Imqabbla ma' Ġunju 2017, meta saret l-elezzjoni ġenerali, l-appoġġ li qed jikseb illum il-Partit Laburista huwa saħansitra ikbar. Partiti iżgħar bħal Partit Demokratiku u l-Alternattiva Demokratika qed jimmarkaw appoġġ li mhux sinifikanti. Dan fil-waqt li l-istħarriġ juri li l-Partit Laburista qed jikseb iktar appoġġ kemm fost in-nisa u fost l-irġiel f'kull età. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.